Fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena l-iżbilanċ fil-fond konsolidat naqas bin-nofs meta mqabbel mal-istess perjodu tal-2013, perjodu li matulu Simon Busuttil kien viċi kap tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Fl-istess waqt id-dħul tal-Gvern fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena żdied b'137 miljun euro, jew b'21.5% u l-ispiża tal-Gvern naqset b'0.4%. Dan joħroġ minn statistika pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. L-istatistika pubblikata turi riżultati pożittivi anke għal Marzu ta' din is-sena, meta l-iżbilanċ fil-fond konsolidat naqas b'16 miljun u 100,000 euro, jew bi 11% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Ir-riżultati miksuba mill-Gvern Malti huma xprunati minn 103 miljuni f'fondi addizzjonali mill-Unjoni Ewropea. Fondi li nkisbu sforzi l-ħidma tal-Gvern biex ir-rata li biha jiġu assorbiti l-fondi Ewropej tola b'mod konsistenti. Fi stqarrija, il-Gvern qal li l-galbu fl-immaniġġjar tal-finanzi pubbliċi qed jikkontribwixxi għal tnaqqis fuq il-livell tad-dejn nazzjonali. Fil-fatt minn Ġunju li għadda hawn id-dejn tal-Gvern ċentrali naqas b'119 miljun euro. Dan jikkontrasta bil-kbir ma' dak li kien jiġri taħt Gvern Nazzjonalista, meta fit-3 xhur li Simon Busuttil kien viċi kap tal-partit fil-Gvern, id-dejn nazzjonali kien żdied b'medja ta' 100 miljun euro kull xahar. Fl-istqarrija l-Gvern sostna l-viżjoni tiegħu hija li d-dejn nazzjonali jitnaqqas mhux bl-awsterità imma bl-investiment pubbliku. Bit-tkabbir ekonomiku u l-ottimiżmu tal-familji tagħna, il-Gvern beda jirbaħ il-ġlieda kontra d-dejn nazzjonali. B'hekk kif imbassar mill-Aġenziji ta' Kreditu Internazzjonali sal-aħħar ta' din il-leġislatura mistenni jkun tħallas lura id-dejn magħmul mill-amministrazzjoni preċedenti.